L-ogħla istituzzjoni ta' dan il-pajjiż għandha tiġi rispettata u għalhekk nistennew illi tittieħed azzjoni. Hekk stqarr il-Partit Nazzjonalista waqt il-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Ministers Robert Kutajjar u Paula Mifsud Bonnici fil-jum illi l-Parlament irritorna bis-seduti tiegħu wara l-waqfa tas-sajf. Bil-wib tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar jinsisti li għandu jintbagħat messaġġ b'saħħtu lill-Gvern, speċjalment issa illi jinħatar Leader of the House ġdid. Huwa spjega illi l-Oppożizzjoni għamlet diversi talbiet u appelli lill-Gvern illi waqgħu fuq widnejn torox. Robert Kutajjar appella wkoll sabiex il-Ministri jwieġbu 800 mistoqsija parlamentari u aktar illi għadhom mhux imwieġba. Importanti li l-Gvern jifhem hawnhekk ma niġux 3-4 sigħat kuljum biex ngħaddu n-nies biżmien. Il-Parlament jixraqlu bis-serjetà, jiġi rispettat. U allura nittamaw, sinċerament nittamaw, però nistennew b'obbligu illi il-Viċi Prim Ministru ġdid u allura Leader of the House kif inhi msejħa fil-proċedura parlamentari jibda jagħti każ lil dawk il-ministri li b'mod kontinwu jibqgħu wkoll jiskartaw milli wieġbu. Id-deputat Whip tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici elenkat numru ta' proposti illi resqet l-Oppożizzjoni fosthom illi l-Prim Ministru joqgħod tal-mistoqsijiet mill-Kamra tad-Deputati f'jum partikolari, illi l-Oppożizzjoni ikollha aktar ħin sabiex tiddiskuti mozzjonijiet illi tressaq, illi l-Parlament ikollu sistema ta' child care kemm għad-deputati u anke għal-ħaddiema tal-Parlament, illi jiġi ffurmat Kumitat tal-Ġustizzja u li jsir skrutinju ta' rapporti li jinħarġu mill-Ombudsman fost l-oħrajn. Aħna qegħdin nirrappreżentaw lill-poplu Malti kollu huwa d-dover tagħna illi nkunu qegħdin nagħmlu ħilitna biex nkunu nagħmlu dawn id-diskussjonijiet u allura nagħmlu s-suġġerimenti tagħna u nbidlu liġijiet biex jirriflettu dak li qed jgħaddu minnhom il-familji tagħna, imma jrid ikollna gvern illi huwa gvern illi verament lest illi jisma', gvern illi verament lest illi jaġixxi jekk verament jemmen fl-aħħar mill-aħħar illi l-Parlament huwa l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna. Intant, fis-seduta ta' tlieta, il-Parlament mistenni jsellem il-memorja tal-eks deputat Karl Guder.